Minkejja l-Kardinal Mario Grek ma ntażilx bħala suċessur ta' Pietru, ir-rabta tal-Vatikan ma' Malta diġà tinħass. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li Papa Leon 14 żar lil pajjiżna anzi kollox qiegħed jindika illi huwa wieħed mill-aktar kardinali li qatt żaru Malta tul dawn l-aħħar 25 sena. L-aktar żjara riċenti kien f'Novembru tal-2023 fil-Bażilika tal-Mosta fejn iċċelebra l-quddies u indirizza l-Assembleja Plenarja tal-Kunsill tal-Isqfijiet fl-Ewropa. Apparti din l-okkażjoni fl-ewwel perjodu ta' snin 2000, Robert Prevost kien żar kemm il-darba lil pajjiżna waqt li kien jokkupa l-irwol ta' Pirjol Ġenerali tal-Ordni ta' Santu Wistin. Fost oħrajn meta proprju żar il-kulleġġ ta' Santu Wistin u kien qatta ħin twil mal-Patrijiet u s-Sorjiet Agostinjani. Anke l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna sostna li Papa Leon 14 jaf lil Malta sewwa filwaqt li l-Pirjol Provinċjal tal-Agostinjani f'Malta, Patri Leslie Gatt, spjega li żamm komunikazzjoni soda ma' ħutu l-Agostinjani Maltin kif bejn l-2001 u l-2013 żar ħafna drabi lil Malta. L-isem magħżul mill-Papa huwa meqjus b'mod wiesa' bħala riflessjoni tal-viżjoni u d-direzzjoni li fiħsibu jġib lill-pontifikat tiegħu. Fil-fatt l-għażla tal-isem Leon mill-Kardinal Prevost tqajjem memorji tal-Papa Leon 13 illi mexxa l-Knisja mill-1878 sal-1903 kiseb rikonoxximent bħala l-Papa Soċjali u l-Papa tal-ħaddiema. Dan seħħ minħabba l-kontribuzzjonijiet tiegħu għat-tagħlim soċjali Kattoliku l-aktar permezz tal-enċiklika tiegħu Rerum Novarum.